L-istorja turina li l-ġurnaliżmu ta' kwalità jibqa' dejjem kruċjali għad-demokrazija tal-pajjiż. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela waqt Business Breakfast felu id-90 sena mit-twaqqif tat-Times of Malta. Hawn il-Prim Ministru nnota li x-xenarju tal-midja llum il-ġurnata msawwar minn sfidi fejn il-fatti jiġu mistoqsija u d-diżinformazzjoni tinfirex b'mod maġġel, filwaqt li l-ġurnaliżmu qed jiffaċċja pressjonijiet kemm ekonomiċi kif ukoll diġitali. Dr. Abela riafferma l-impenn kontinwu tal-Gvern li jara li l-ġurnaliżmu ikompli jissaħħaħ u rreferat nidija tal-konsultazzjoni pubblika dwar ir-riforma fil-midja li tipprioritizza l-protezzjoni tal-ġurnalisti, it-tisjieħ tal-libertà tal-espressjoni u l-ħarsin tal-integrità professjonali. F'din ir-riforma l-Gvern għandu lan li jsaħħaħ il-qafas legali billi jħares kemm il-libertà ġurnalistika kif ukoll id-dinjità tal-bniedem. Hawn sema kif il-Gvern mhux jara li jintroduċi l-libel kriminali għax kienet din l-amministrazzjoni li neħħietu, iżda hemm diskussjoni li għandha tkun aktar fl-ambitu legali ċivili. Dr. Abela sostna li l-liġi ċivili trid tkompli toffri protezzjoni lil dawk il-ġurnalisti ta' rida tajba u rimedju proċedurali u kompensatorju effettiv lil dawk li huma vittmi ta' dawk li abbużaw mill-libertà tal-espressjoni. Iktar minn kwistjoni ta' liġi, kwistjoni ta' attitudni, ta' min qed jirrapporti. Jekk intix blogger, jekk intix tipparteċipa fil-ġurnaliżmu stampat, ir-responsabilità ta' kull ġurnalist li filwaqt li jinforma lil pubbliku dak huwa dritt fundamentali li l-pubbliku jiġi informat u jingħata stampa sħiħa u fatwali tal-fatti, però fl-istess waqt ukoll li ma jweġġax individwi inġustament jekk ma ħaqhomx li jiġu mweġġa. Ikun hemm ukoll ċertu attakki li naħseb imorru lil minn dak li huwa aċċettabbli wkoll f'soċjetà demokratika u tajjeb li wieħed iħares lejn dak is-settur ukoll. Il-Prim Ministru Robert Abela fakkar kif il-Gvern mexxa wkoll il-quddiem 3 proposti leġislattivi biex jiġi żgurat li l-libertà tal-istampa tkun minquxa fil-Kostituzzjoni ta' Malta, kif ukoll biex jissaħħu drittijiet tal-privatezza waqt li l-ġurnalisti jingħataw salvagwardji aktar b'saħħithom kontra l-intimidazzjoni. U nota b'sodisfazzjon li Malta kienet l-ewwel pajjiż fl-Ewropa bil-leġiżlazzjoni tal-anti-slap u l-passi li ttieħdu biex titjieb is-sigurtà tal-ġurnalisti fosthom protokolli ġodda biex il-pulizija u servizzi tas-sigurtà jirrispondu malajr u b'mod effettiv għat-theddid. Sema kif il-Gvern irrikonoxxa wkoll il-pressjonijiet finanzjarji li qed jiffaċċjaw il-kwamar tal-aħbarijiet, tantu hekk li provda appoġġ fi żminijiet ta' sfida fosthom waqt il-pandemija tal-COVID-19 u lill-gazzetti stampati mill-qutin mill-għoli fil-prezz tal-karta. Il-Prim Ministru Abela appella l-impenn kollettiv u sostnut mill-Gvern, il-midja u ċittadini biex il-koll flimkien jiżguraw li l-ġurnaliżmu f'Malta jkompli jkun vibranti. L-avveniment li fakkar l-anniversarju tat-Times ġie wkoll indirizzat mill-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono li tenniet li jekk il-ġurnaliżmu jrid jibqa' jirbaħ l-attakk fuq il-verità, is-soċjetà kollha trid tkun impenjata li timxi id fit ma' dan.